Il-Prim Ministru Robert Abela għalli minnu fih talab biex jiġi ippubblikat il-proċess verbal u saħaq li hija l-qorti li tistabbilixxi l-ħtija u mhux l-inkjesta u għalhekk stqar li dawk l-indikati fl-inkjesta ma jfissirx li nstabu ħatja ta' xi akkużi. F'konferenza tal-aħbarijiet, Dr. Abela qal li ma jħoss li din l-inkjesta għandha titniżżel fl-arena politika. Tkellem dwar il-ħruġ kontinwu ta' informazzjoni mill-inkjesta kif ukoll dwar il-preżenza ta' nies li ma kellhomx ikunu preżenti waqt fiċċijiet li saru fid-djar ta' terzi. Semma wkoll li madwar 5 xhur ilu ġie marraf li l-inkjesta dwar Vitals se tkun qed tingħalaq qabel l-elezzjonijiet ta' 8 ta' Ġunju. Il-Prim Ministru Robert Abela wera d-dispjaċir tiegħu illi persuni li fissirhom bħala servjenti tal-Istat jidher li se jaffaċċjaw ġustizzja mingħajr ma kellhom l-opportunità li jitkellmu mal-maġistrat inkwirenti. Jekk hux minnu illi illum tresqu persuni illi huma servjenti lejali tal-Istat jew kienu servjenti lejali tal-Istat lil maġistrat inkwirenti ordnat illi jitresqu quddiem il-qrati tagħna bla ma mqar qatt semgħathom. Bla ma mqar qatt qaltilhom li kienu qed jiġu investigati. Jekk dan huwa minnu ninsab dispjaċut ferm, dispjaċut mhux għalija nnifsi, dispjaċut għaliex jekk hu minnu dan li l-kors tal-ġustizzja, li proċess ta' ġustizzja tħalla jaqa' f'dan il-livell. Qal li din l-inġustizzja trid tissewwa u l-ġustizzja trid titwettaq mingħajr ebda mottiv warajha biex isirħaq għaliex kulħadd għandu jkollu l-opportunità li jiddefendi lilu nnifsu. Għal mistoqsijiet tal-ġurnalisti, Dr. Abela ċara li m'għandux kopja tal-inkjesta u qal li ħadd mhu se jiġi sospiż mill-funzjonijiet tiegħu f'dan l-istadju. Dr. Abela qal li d-deċiżjonijiet jittieħdu wara li jkollu fideh ir-riżultati tal-inkjesta. Il-Prim Ministru qal li mhux ser jippermetti li ħadd jipparalizza l-ħidma tal-Gvern filwaqt li appella għal kalma assoluta u talab lill poplu biex ma jaqax fin-nassa tal-provokazzjoni.